Is-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u l-Union tal-Għalliema l-MUT iffirmaw ftehim kollettiv ġdid biex bejn din is-sena u l-2022 ikun hemm parametri ċari li jirregolaw il-prattiċi tal-iskejjel tal-Knisja kif ukoll kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar. Il-ftehim li ġie ffirmat mill-Arċisqof Charles Scicluna u l-President tal-MUT Marco Bonnici fil-Kurja se jaffettwa lill-edukaturi kollha li jaħdmu fl-iskejjel tal-Knisja f'Malta u Għawdex. Dan il-ftehim isegwi l-ftehim kollettiv ġdid li l-Union iffirmat mal-Gvern fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Father Charles Mallija, mis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika, qal li b'dan il-ftehim l-edukaturi se jibbenefikaw minn pakkett finanzjarju aħjar, titjib fil-kondizzjoni tax-xogħol u strutturi u opportunitajiet fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Qed isir tibdil fl-edukazzjoni allura kellna bżonn nagħmlu ieħor kien spiċċa wkoll u għandna diversi affarijiet ġodda, pereżempju il-mod ta' kif isir il-formazzjoni kontinwa tal-għalliema inbidlet is-sistema. Is-sistema tal-eżamijiet ukoll qed tiżviluppa. Allura kien hemm bżonn li jsir ftehim tant kellna tibdiliet l-emmulaw li kien hemm bżonn Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li l-aħħar ftehim sar fl-2011 u għalhekk kien hemm ħtieġa għal ftehim li jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-ambjent tal-iskejjel. L-MUT taħdem numru ta' snin fuq ftehim kollettiv mal-iskejjel ta' Knisja, pratikament 30 sena jien għaddejjin ovvjament inġeddu ftehim wara ieħor. Meta jkun hemm ftehim mal-Istat, l-ewwel xogħol ikun biex nagħlqu ftehim kollettiv mal-Knisja. Ir-raġuni hija li ovvjament hemm ċertu ripetizzjoni bejn ftehim mal-Istat u ftehim tal-Knisja, partikolarment minħabba salarji u ċertu kundizzjonijiet tax-xogħol, però mbagħad hemm il-partikolaritajiet tal-iskejjel tal-Knisja. Il-President tal-MUT spjega li l-pass li jmiss u l-implementazzjoni ta' dan il-ftehim li jfisser li se jkun hemm impjiegi u ħatri ġodda fl-iskejjel tal-Knisja. Fil-fatt diġà kien hemm skejjel li qegħdin jippreparaw is-sejħiet rispettivi għax-xogħlijiet il-ġodda.